Is-sitwazzjoni attwali fis-settur tal-kostruzzjoni hija r-riżultat ta' kultura illi l-aħjar mod kif tiddeskrivija hija ejja ħammexxu. Fattur li nħassow fix-xogħol ta' dan is-settur u kollox jindika illi il-fatalitajiet f'dan is-settur huma frott il-fatt li l-profitti u l-flus qed jiġu qabel is-sigurtà u saħħet il-ħaddiema. Dan ħareġ mill-konklużjonijiet tal-istudju li jġib l-isem ta' The Ejja Culture, riċerka imwettqa mill-Kummissjoni Ġustizzja u Paċi fih dan il-Knisja Maltija. Matul din ir-riċerka li fiha ġew intervistati aktar minn 40 ħaddiema, superviżuri u professjonisti varji, ħareġ biċ-ċar li hawn ħafna nies, partikolarment barranin, illi mhux qed igawdu mill-protezzjoni tal-organizzazzjonijiet u l-istituzzjonijiet maħsuba biex jipproteġu lil ħaddiema li, sfortunatament, qed iħallsu l-ogħla prezz bħajjithom. NetNews tkellem mal-awtur tar-rapport, Mark Kakija, illi insista li l-prattiċi li mhumiex siguri f'din l-industrija jridu jinqatgħu. Kif edna fir-rapport, responsabiltajiet huma ta' kulħadd. Ovvjament min iktar għandu il-poter, min iktar għandu responsabilità li jiġib bidla fil-pajjiż kollu għandu iktar responsabilità. Kulħadd jiġifieri jirfaħ responsabilità jibda mill-ħaddiema, però nirrepeti, jiġifieri ħaġa li ħarġet ċara fir-rapport hija li r-responsabilità primarja għal setta kondizzjonijiet li waslu għall-imwiet żgur mhix tal-ħaddiema. Hija ta' mentalità li tipprioritizza l-profit, hija l-istituzzjonijiet kultant li ma jagħmlux l-infurzar kif hemm bżonn. Naħseb huwa eżami ta' koxjenza li rridu nagħmlu kollha kemm aħna, però b'mod speċjali dawk li għandhom l-iktar responsabilità u l-iktar awtorità biex iġibu l-bidla quddiem. Wassaq illi ħafna mill-barranin ma jirrapportawx l-irregolaritajiet illi jgħixu fuq il-post tax-xogħol minħabba il-biża' li jiġu deportati minn Malta. Din il-biża' dawn għandhom biża' kbira li jitkellmu għax jgħidu mhux se nirriska nitlef xogħli, irrid ngħixin, irrid ngħajex il-familja tiegħi, allura ma jitkellmux. U dan tfisser ħafna affarijiet jibqgħu moħbija. Dawn laqas ikun jafu li min irid jitkellmu sew għax m'għandhomx il-kuntatti li għandna aħna, ġifieri l-affarijiet li aħna nieħdu for granted. Naf hemm xi ħaġa fuq il-post tax-xogħol biex qed toġobni, nkellem l-HR, nkellem il-union, nkellem id-direttur tax-xogħol. Dak li għalina huwa ovvju m'għandniex nieħdu for granted li huwa ovvju għal kulħadd. U peress li ħaddiema barranin issa jagħmlu huma il-fuq minn 50% tal-ħaddiema fl-industrija tal-kostruzzjoni, din hija xi ħaġa li rridu nieħdu bis-serjetà ħafna. Mir-rapport tal-Knisja ħareġ illi fl-aħħar 9 snin pajjiżna kellu 56 fatalità fuq il-post tax-xogħol u bejn 400 u 500 inċident kull sena. Il-parteċipanti barranin f'dan l-istudju saħħu illi x-xogħol għalihom huwa biss fortuna, ċans li jridu jaħtfu. Iżda spjegaw li diversi persuni ħadmuhom mingħajr taħriġ adegwat u jekk tajt le għal xi ħaġa ikeċċuk. Daniel Darmanin, President tal-Kummissjoni Ġustizzja u Paċi, saħaq li l-Kummissjoni ħasset il-bżonn ta' studju fil-fond dwar din l-industrija partikolarment wara l-imwiet ta' Miriam Paċi u Jean Paul Sofia. Fil-waqt illi l-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurm insista li dan l-istudju jindirizza id-dnub soċjali u jenfasizza wkoll l-impenn tal-Knisja favur il-valuri tal-ġustizzja, kompassjoni u rispett. Wara dan l-istudju, il-Kummissjoni qed tirrakkomanda fost oħrajn li jintużaw il-policies kollha neċessarji sabiex jitnaqsu ir-riski għal ħaddiema u mhux nibnu fl-iqsar żmien possibbli. Li l-unions tal-ħaddiema jkunu minn ta' quddiem biex jitkellmu fuq id-drittijiet tal-ħaddiema b'mod attiv, inkluż dawk barranin. U li jissaħħu il-korsijiet ta' taħriġ dwar s-saħħa u s-sigurtà kif ukoll li jiżdiedu r-riżorsi għall-OHSA. Finalment, il-Kummissjoni insistiet illi l-kopertura tal-assigurazzjoni għandha tkun prerekwiżit għal dawn il-kuntratturi li jridu jkunu liċenzjati.